risposta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Għadunallu bħala jselmilkom u jatikom merħba l-35 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla ser ikunu għadin niddiskutu il-kampjonat BOV Premier illi Hamrun Spartans rebħu mod mill-aktar dominanti. U kif għadin taraw il-lejla fuq il-panel għanna puntu rappresentant mit-team champion ta' Malta, referu għattur Viktor Kassar illi huwa jokkupa fost l-oħrajn il-karigi ta' delegat tal-MFA kif ukoll il-kap ta' relazzjonijiet internazzjonali u għandna wkoll assistant coach ta' Balzan Ġampol Desira illi minnhom qed nixtieq nirringrazzja talli l-lejla attendew għal dan il-programm. Nifakkarkom ukoll li daw kollha li jixtiequ jintervjenu magħna forsi saqsu domanda l-Viktor jew l-Ġampol għal l-osservazzjoni jistgħu jagħmlu dan billi jidħlu fuq il-stazzjoni li għandha miftuħa ta' xandira tagħna u jħallu l-kummenti tagħhom hemmhekk. Nifakkarkom ukoll illi llum ser ikollna diversi aġġornamenti fuq il-logħba Manchester United Chelsea illi ser ikollna lil James Side jaġġornana dwar kif ukoll bħalissa baddej l-aħħar il-playoffs tal-Premier League Darts għandna l-ewwel semifinali, il-riżultat tagħha huwa Gerwin Price 10, Johnny Clayton 2. Ser minn uffitti ieħor tibda t-tieni semifinali bejn Michael Smith u Michael Van Gerwen. Mela, nibdew billi niftħu il-mikrofonu mal-mistednin tagħna Viktor u Ġampol, l-ewwel nett insalmilkom, grazzi tal-lejla naqabtu magħna u proset sew lil-Viktor tal-li rbaħtu l-kampjonat bil-mod li rbaħtu u lil-Ġampol Desira tal-li ksibtu kwalifikazzjoni għal UEFA Europa Conference League Balzan illi wara ftit ta' żmien jkunu qegħdin jerġgħu jirrappreżentaw il-pajjiżna fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Taqgħet qabel ma nibdew forsi ttuna naqra kumment ġenerali fuq il-kampjonat minn kif rajtuh intom qabel ma mbagħad nidħlu fid-dettall fuq id-diversi timijiet illi ser niddiskutu li wkoll jinkludu timijiet rispettivi tagħkom. Viktor, tista' tibda inti jogħġbok? Lejli tajba Antonello l-net, grazzi tal-istedina. Il-kampjonat il-Ħamrun naħseb rebħuh b'mod konvinċenti, imma ma jfissirx li rebħuh b'mod faċli. Il-sigriet tal-Ħamrun naħseb jiena kienet konsistenza li matul l-10 xhur li dam għaddej il-kampjonat, il-Ħamrun dejjem kienu konsistenti. Ovvjament id-dominat id-difiża għax fil-fatt kull ma qlajna 10 goals. Li nistgħu ngħidu żbaljajna logħba waħda biss, il-famuża logħba jew żewġ nofs logħbiet ma ħażebux fejn nista' ngħid li żbaljajna kompletament l-approċċ għal dik il-partita, imma l-bqija mill-logħbiet l-oħrajn għalkemm ftitu ma dawk il-partiti li l-Ħamrun pratikament iddominaw l-avversarju dejjem kien hemm logħbiet kombattuti, imma naħseb li dejjem aħna qatt ma konna fir-riskju li nitilfu xi partita u fl-aħħar mill-aħħar imbagħad riżulta li rbaħna l-kampjonat b'19 punt. Ġampol l-ewwel kummenti tiegħek jekk jogħġbok? Inselmilkom u nirringrazzjak tal-istedina u pjaċir tiegħi wkoll li naqsam nis-serata mas-Sur Kassar li ironikament huwa wieħed mill-ewwel persuni illi kien involvjeni fil-futbol qed nitkellmu iktar minn 30 sena ilu, meta nitkellmu Alla jaħfirlu s-Sur Bajada, in-nursery tal-Ħamrun.
U minn hawn anke nifraħ lil Ħamrun ovvjament tar-rebħ tal-kampjonat li kien mhux meritat imma meritat. U fuq il-kampjonat in ġenerali naħseb illi kien kampjonat interessanti. Ejja neħħu apparti sitwazzjoni Ħamrun għax jekk noqogħdu nitkellmu fuq il-kampjonat jekk Ħamrun, eċetera, dejjem ħanaqgħu fuq l-istess diskors illi Ħamrun huwa bħalissa fi staffa għalih. Però il-kumplament tat-timijiet naħseb offrew oppożizzjoni lil xulxin l-ewwel nett għal dawk it-tragwardi Ewropej. Illi għal ħafna mit-timijiet jew dawk il-5-6 timijiet huwa l-iktar mezz ta' introjtu finanzjarju. U anke fit-taqtija tal-aħħar illi tal-aħħar tal-klassifika illi damet mhux ħażin biex nsiru nafu min ħajaqa jew le. B'eċċezzjoni li mbagħad fl-aħħar 5-6 partiti som il-pjetà kienet l-ewwel tim ħanejtek illi ġie retroċess. Però ma ninsewx illi kellna dawk il-famużi 3 logħbiet, jekk mhux 4, stand to be corrected, li ntlabu fl-istess ħin biex insiru nafu min ħajispiċċa f'dawk il-famużi t-tielet u raba' post. Li naħseb ilha ma tiġri żmien mhux ħażin fil-kampjonat Malti. So l-interess illi jkun hemm it-timijiet li jkunu deċiża il-pożizzjoni tagħhom baqgħet sal-aħħar. U dan huwa awguru tajjeb. Il-kampjonat Malti narġgħu mhux inqajmuh imma nkunu iktar pożittivi fi kliemna lejn il-kampjonat tagħna. Għanna aġġornament minn ġewwa Ultra Forza dan it-tant Manchester United jiftħu l-iskor kontra Chelsea bil-Casemiro jiskurja l-gowl tal-vantaġġ tar-Red Devils. Għaldaqstant meta bdew prattikament 8 minuti minn bidu din il-logħba Manchester United 1 Chelsea 2. Victor, għal ħafna intom kontu tim favoriti li din is-sena tirku il-kampjonat. Biss kontu qegħdin temnu li tistgħu tiddominaw fil-mod li ddominajtuh? Id-domanda kienet li peress li is-sena oħra ma kenniex kampjonat tajjeb ħafna u rnexxielna nikkwalifikaw għall-Ewropa proprju fl-aħħar partita meta rbaħna Webshey kontra Bekkirkara. Imma mbagħad sar ħafna xogħol tajjeb fis-sajf u dak ir-riżulta li kellna riżultati tajbin ħafna fil-kompetizzjoni Ewropej li waslu wkoll fil-fatt li biex ngħidlek ksirna rekord li l-iktar tim li avvanza sissa wasal sal-playoffs tal-Conference League. Biss dan ma jfissirx li l-kampjonat kien se jkun l-istess storja tal-kompetizzjoni tal-Ewropa, kemm tattikament, kemm psikoloġikament, għaliex kif inti aħna tabbejna u għabbewna ġustament wara dik ir-ran bir-responsabbiltà nerbħu l-kampjonat u xi ftit jowis matul il-partiti din ir-responsabbiltà tħossha. U għaldaqstant ukoll anki l-mod kif affrontawna l-avversarji ma kienx daqshekk faċli ħafna drabi li terbaħ il-partiti. Biss kif qabel id-difiża ftit ħallit perikli kontrija u li jekk hemm xi ħaġa li forsi nistgħu ngħidu li ddiżappuntatna kien sa ċertu punt l-attakk li meta kellna partiti li konna pereżempju skurjajna gow ma konniex kapaċi noqtlu l-logħba u bqajna ċertu partiti wkoll ir-riżultat fid-dubju sal-aħħar. Imma kif qatt qabel overall il-konsistenza naħseb jiena kien il-fattur predominanti li rebbaħna l-kampjonat. John Paul, minnaħa tagħkom bħal anki għedna fil-bidu tal-programm, kienu dawk li forsi waslu illi Balzan kontu ser tiksbu ir-raba post finali illi fisser kwalifikazzjoni għal UEFA Europa Conference League li jmiss. Mill-memorja tiegħi jidher li l-aħħar darba li kellna decider għall-Ewropa kien saħansitra fl-istaġun 91, ironikament
l-istaġun li Hamrun Spartans rebħu il-kampjonat, pero I stand to be corrected m'għandix format karti qudiemi mill-memorja. Sib li kienu l-elementi ġan fil-klan tagħkom illi għamlu ir-ritorn ta' Ħalbalzan fil-Ewropa bħala realtà. Mela nibdew mill-tim il-klabb kien ġej minn 3 staġuni li ma kienux pożittivi u l-aħħar 2 pjuttost il-klabb salva fl-aħħar ġurnata u jew nkella l-aħħar żewġ ġranet tal-kampjonat. U l-klabb kellu l-mira li isma' nixtiequ nkunu f'nofs il-klassifika jew iktar biex il-klabb ta' Ħalbalzan jarġa' ngħidlek jieħu l-isem b'mod iktar rispettabbli. Saru l-kambjamenti fit-technical staff, ovvjament, għax kulħadd jaf illi nbidel kważi kollu. Saru kambjamenti f'diversi players, kemm fis-sajf kif ukoll anke matul l-istaġun u anke f'Jannar. Minn għaliex matul l-istaġun telquna players bħal Lubo li mar lura s-Serbja, il-Zlatko li mar jilgħab il-Malaysia, ġifieri dawn kienu matul l-istaġun u ma stajniex nirreplacjahom għax it-transfer market kien magħluq. U jiena personalment ħassejt li fl-ewwel round ma konniex konsistenti u dik kienet waħda mill-problemi tagħna. It-tim ma sab siequ, però kien hemm affarijiet pożittivi. Konna nafu li kellna plejer illi kienet juri illi probabbilment kien l-aħjar plejer fil-kampjonat, huwa talent eċċezzjonali, jiena li ma niltaqa' ma xi ħaġa hekk illi fil-coaching żmien. Però ridna illi niġġeljaw iktar speċjalment madwar dan il-plejer. Infatti fl-ewwel round spiċċajtuh id-9 b'17 punt. Li ġara eżatt wara l-waqfa, kif dħalna mill-waqfa, erbaħna l-ħażebbuġ qabel il-waqfa biex li kienet il-bidu tat-tieni round. Kif dħalna mill-waqfa tal-miliet biex niftehmu, kellna 8 rebħiet oħra. Jew 7 rebħiet u draw ieħor. Ġifieri kellna 9 riżultati. Żewġ drawiet infatti. In totali li kienu 9 logħbiet konsekuttivi illi mid-9 post spiċċajna niġġieldu fir-4 u l-5 post. U dan ovvjament imliena bil-kuraġġ, der li t-tim kienet jiffunzjona, deret ukoll il-formazzjoni tattika li konnet nużaw bit-tlieta wara 3-5-2 kienet qed taħdem, li id-double strikers kienet qed tkun iktar funzjonabbli anke meta labna b'4 wara xtaqna nibqgħu nilagħbu bid-double striker u żgur li dawn l-affarijiet li l-coach per se ħass li jżomma u jkunu konsistenti fuqha, naħseb kienu ingredjenti importanti. Apparti minn hekk, naħseb hija waħda mill-iktar sena li kull darba li mort ta' training session u nitlaq mit-training session tieħu pjaċir bl-għaqda u l-armonija li kien hemm fit-dressing room. Anke meta konna għaddejna minn dawk il-5 logħbiet li ma rbaħniex logħba li kienu għal ħabta Ottubru Novembru, fejn ovvjament riżultati negattivi ħadd ma jħu pjaċir bihom, però l-armonija u s-sens ta' responsabilità li kellhom il-plejers li joħorġu minn dis-sitwazzjoni kontili ma nara kemm fil-coaching, kontili ma nara minn żmien Balzan meta konna fil-bidu hemmhekk.
U naħseb illi l-coach, u naħseb flimkien mal-technical staff u kellu grupp eċċezzjonali ta' players bil-kumitat li segwuh, naħseb li kienet għanajtek riżultat finali fl-aħħar illi kienet mera ta' staġun importanti. Coaching staff ġan, il-fat li din is-sena kienet naqra anomala, kellna dik il-waqfa f'Novembru minħabba t-tazza tad-dinja, u mbagħad kien hemm dawk iż-żewġ logħbiet u il-kampjonat reġa' waqa' fall-miliet. Kemm kienet diffiċli biex tippjanaw l-istaġun? Il-kampjonat aħna mdorrijin li il-verità naħseb inna xi sentejn infila, jekk mhux tlieta, s-Sur Kassar jista' jikkoreġini. Li aħna forsi l-unika pajjiż illi meta jkun hemm l-international break niefqu ġimgħa qabel, jiġifieri jekk l-Ingilterra imurru letteralment il-15 ġurnata aħna ikonna ġimgħa ekstra biex imorru mal-tim nazzjonali. So basically imdorrijin biha, issa ovvjament kien hemm waqfa oħra tat-tazza tad-dinja li kienet xi 3 ġimgħat minn għalija oħra li bażikament konna nafu biha. Jinbidlu xi affarijiet u mhux ma naħsibx hekk mhijiex the best scenario għal players għaliex anke jekk inti tkun għaddej mument tajjeb, bażikament isek ħatibda kampjonat ġdid ieħor. Wara għax inti l-preparazzjoni tiegħek ħatarġa' tinbidillek, ħatarġa' tagħti stimolu biex inti l-players jarġgħu jitlu fil-kondizzjoni fiżika li kienu qabel, jiġifieri mhijiex the best scenario. Forsi tkun pożittiva jekk inti jkollok xi injuries, jekk inti ma tkunx għaddej ma' mument tajjeb. Biex inti tarġa' tirristorja dawk li jkunu injured, u ovvjament mentalment tista' tarġa' tkun ta' sens pożittiv għat-tim tiegħek. Grazzi John Paul, nimmarru għall-ewwel waqfa ta' riklami, id-dibattitu jkompli wara daw fejn ukoll għandna xi messaġġi li daħlulna li ser naqraw. Bqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva
u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Naħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta tal-lejla fejn qegħdin niddiskutu l-kampjonat BOV Premier illi Hamrun Spartans rebħu ftit tal-ġimgħat ilu. Għandna wkoll xi messaġġi mingħand Renato Vella fejn l-ewwel nett qalilna proset tal-programm, grazzi lilek Renato illi lejla ġbuħ tingħaqad magħna. Jgħid proset sewni Viktor għandhom ta' Hamrun Spartans u ngħid illi għandhom l-aqwa players lokali u barranin u dan u rew fl-Ewropa fil-waqt li minnaħa l-oħra Renato jgħid ukoll proset lilek Ġan Paul u l-ħalbalzan li wkoll għarfu jirranġaw it-tim fis-suq ta' trasferimenti ta' Jannar u jawguralkom ukoll suċċess fl-Ewropa. Ma nafx forsi tixtiequ twieġbu lil dan is-segwaċi. Mela, l-għonet ringrazzjak tal-komplimenti. Tininet najt li veru li l-Ħamrun għandhom jaħut mill-laqwa barranin li għaw Malta, imma mux il-Ħamrun biss, jina naħseb li il-klabs Maltin ħafna drabi ġu kritikati li ma jingaġġawx barranin tajbin, imma eżempju ċar huwa Ħalbalzan li dis-sena irnexxielhom jingaġġaw plejer li huwa kif qal Ġan Paul above the rest. Dana Angel Torres jider li kien fattur importanti fis-suċċess ta' Ħalbalzan u miegħu nixtieq inżid ukoll diversi plejers oħrajn bħal Coppola ta' Birkirkara u Cabrera, xi barranin li ġabu il-Mosta li ollew żgur il-livell tat-tim tal-Mosta u li għal ftit ukoll ma kwalifikawx għall-Ewropa. U anki tliet plejers importanti li kellhom il-Gżira li huma Gabriel Menz ta' wara, id-difensur minna li jekk misejs Barri Jaskos f'nofs il-ground u Jefferson li fl-aħħar mill-aħħar kien it-top score tal-kampjonat. Ġan Paul minna ħatijek, ma nafx jekk għandek xi Ovvjament naqbel ħafna ma li qal is-sur Kassar fuq il-barranin. Il-barranin numru il-ġurnata ma jaqbdux u bażikament isma' jien għandi dal-budget u ġib li barrani dal-budget, isir l-istudju u ġeneralment klabb jaħdem forsi ma' wieħed jew żewġ aġenti illi jħossuhom komdi illi għax ikunu qed it-trust illi jkunu ġabu xi barranin lejhom illi jkunu ħallew impatt tajjeb matul l-istaġun. Jekk tgħid li għandniex ċans, mhux ċans, għandniex l-għodda li nagħmlu l-scouting jew jintbagħtu coaches speċjalizzati biex jagħmlu scouting barra l-pajjiż, naħseb ma wasalniex sa dak il-punt. Però xorta waħda jista' jsir homework tajjeb, u ġodda l-kampjonat jaslu barranin li jistgħu jagħmlu d-differenza. Ningrazzja lil Renato tal-kumment u vera jista' jkun li transfer window ta' Jannar kien provvidenzjali f'dak li għamilna l-aħħar irtokki għal-komplement tal-istaġun. Mela, nedlu sta biex nagħtu wkoll ntukom naqra il-klassifika finali tal-kampjonat BOV Premier kif kienet. U interrom permezz ta' din il-grafika li għandna mis-sit uffiċjali tal-MFA, Hamrun Spartans rebħu b'69 punt, Birkirkara 50, Balzan 49, Gżira United 48 u mbagħad għandna mela propjament Gżira 48, Balzan Hibs u Mosta 46, naħseb għoddew il-punti tad-decider.
Hemmhekk ukoll Floriana u Valletta 37, Sirens 33, Budja 29, Marsa Xlok 25, Santa Lucia 18, Zebbuċ Rangers 14 u Pieta Hotspurs 12. Meta taraw dina il-klassifika, Viktor u Ġampol, li hu l-iktar tim li forsi stejtu iżjed minnu din is-sena iżda ma laħaqx l-aspettattivi li kellkom. Viktor, Jiena il-mikrofonu. Hello. Bla dubju l-ikbar diżappunt is-sena kienu ċ-Champions Hibernians. Ovvjament kienu rebħu l-kampjonat is-sena l-oħra. It-tim der li mhux qed jiffunzjona tajjeb mill-ewwel. Ovvjament il-bidla tal-coach jiena naħseb li affettwathom għalkemm jien ovvjament ma nistax nitkellem fil-kamp tal-Hibernians, imma meta jkollok coach li kien ilu 4 snin jaħdem bl-istess grupp ta' players u rnexxielu jorganizza sistema li kienet qed tiffunzjona tajjeb ħafna u biha din rnexxielek terbaħ il-kampjonat, naħseb jiena t-telqa tal-coach kienet fattur importanti. Fil-fema tiegħi anke x'ukoll segwejt diversi logħbiet ta' Hibernians, anke xogħol inkompli nelabora nagħmel kumment tiegħek, Viktor, naħseb illi żewġ fatturi li iddiżappuntaw ħafna f'dan il-kamp. L-ewwel nett naħseb il-bidla fil-filosofija li qabel kienet filosofija difensiva ħafna taħt Sanderra, forsi nbidlet il-mentalità meta ġie Pisanu u ma ġewx dawk ir-riżultati li l-partitari ta' Hibs xtaw. Kif ukoll din hija xi ħaġa li rajna ħafna supporters ta' Hibernians ilhom jaraw matul is-snin ukoll dal-aħħar ftit snin ukoll in-nuqqas ta' attakkant biex niftehmu dak in-numru 9 bħalma huwa jiġu frasi attakkanti barranin bħal Luca Toni, Christian Vieri, dak il-terminal offensiv illi jkun kapaċi jtik dawk il-15 18 gowl matul l-istaġun. Minn ħatijak Ġampol, l-iktar tim li stennejt xi ħaġa iżjed minnu dis-sena. Ifhimni l-Hibs żgur illi aħseb kienu anke huma stess kienu jistennew illi wara r-reb tal-kampjonat Menu kwalifikazzjoni fl-Ewropa. sewwa naħseb anke Furjana, naħseb il-Furjana kien hemm iktar stennija, jiġifieri kien hemm nukleu ta' Maltin interessanti. Vera kien hemm xi kambjamenti, però il-Furjana naħseb l-aspettattivi tagħhom kienu ħafna oltre minn fejn spiċċaw fil-klassifika. U għalhekk il-kampjonat tagħna iktar ma jmur qed isir iktar interessanti meta inti qed tiġi dipendenti illi kwalifikazzjoni fl-Ewropa huwa s-saħħa tiegħek biex inti taspira għall-introjtu finanzjarju, qed insemmu żewġ timijiet illi huma forza fil-kampjonat tagħna li baqgħu barra mill-Ewropa. U dawn għalihom naħseb huwa diżappunt u nsejna tim ieħor, però naħseb Valletta, però naħseb is-pożizzjoni ta' Valletta s-sena l-oħra jew l-istaġun li għadda naħseb kien iktar għaddej minn fażi ta' transitorja, kien hemm ħafna kambjamenti, hemm ħafna element żagħżugħ u żagħżugħ interessantissimu u anke kambjamenti tal-barranin. Jiġifieri Valletta ma naħsibx diżappunt li ma kwalifikawx, però kienu naħseb qed jistennew li l-kampjonat tagħhom mhux se jkun daqshekk faċli li jkunu ma ta' fuq. Però nistgħu nserħu ras in-nies li għandhom elementi żagħżugħ eċċezzjonali, Dimmek, Zammit, Kejn Formosa, żgur qed inħalli xi ħadd barra, però m'hemmx dubju. Bħala żgħażagħ nistgħu nsemmu wkoll li dis-sena kien it-tim illi ta' sfida qawwija lil Ħamrun fir-rebħ tal-kampjonat ta' sezzjoni A taż-żgħażagħ. Jiġifieri żgur li l-partitari Beltin għandhom futur
sabiħ bid-diversi żgħażagħ illi għandhom tilajn Mill-Mosta wkoll, eżattament waqt il-Mosta li baqgħu sal-aħħar jinbidlu għal-post fl-Ewropa. Qed insemmu l-Mosta Ġan Paul. Nobel qed tkun frasi li naħseb kienet strumentali għal kwalifikazzjoni tagħhom fl-Ewropa. Dik ir-rebħa drammatika ta' 3-2 illi ksibtu fl-aħħar parti tal-kampjonat. Taħseb li dan kien il-konfront l-iktar konfront deċiżiv għall-istaġun tagħkom? Kien konfront deċiżiv għax kien fl-aħħar fażi tal-kampjonat. Però ma ninsewx kif għadna fil-bidu li kellna 9 games on a trot li kienu konna pożittivi, imbagħad tlifna mal-Ħamru, imbagħad erbaħna logħba bħalissa ma nistax tiġini frasi, imbagħad ġajna konfrontajna li għandu kun ġejna draw. Mbagħad konfrontajna. Tliftu 4-0 mal-Ħamru u mbagħad irbaħtu bl-istess skor ma' Ħażebbuġ. Ma' Ħażebbuġ. Jekk qed l-essenza għandi żbaljena. Mbagħad kien hemm il-konfront il-konfront li qed insemmi mal-Mosta. Mal-Mosta. Skuża ruħi wkoll tal-iżball li ħadd. Le, jiena kienet deċiżiva and it was tricky għax aħna fl-ewwel round tlifna mal-Mosta u mal-Mosta tlifna l-ewwel round ġifieri anku ma stess wara l-logħba bażikament ir-rispons kien li aħna kien jimmeritana nerbħu però għal xi raġuni oħra aħna konna qed nattakkaw però konna qed nissubixxu fuq in-naħa l-oħra. Deċiżiva iva biex bqajna nemmnu sal-aħħar. Hemmhekk naqbel miegħek. Għax imbagħad kellna naħseb waħda mill-agħar logħbiet tal-kampjonat mal-Gżira fejn tlifna u mbagħad kien hemm dik il-famuża logħba ma' Birkirkara li kienet deċiżiva wkoll bħal 3 logħbiet li kienu għaddejjin fl-istess ħin. Viktor, neskludu lil Birkirkara li ħadulkom 2 dwejjiet u eliminawkom bit-trofi. Taħseb li t-timijiet l-oħra jisaw kienu ftit berrana meta raw il-kwalità ta' skwadra li għandkom? Li kellkom? Ma fimtix id-domanda. Mela, jekk neskludu l-Birkirkara li dawn ħadulkom 2 dwejjiet u eliminawkom bit-trofi. Taħseb li forsi t-timijiet l-oħra kienu isom daw jibżaw ftit mill-kwalità ta' skwadra li kellkom din is-sena? Le, ma naħsibx li jew argument ta' biża'. Ovvjament, min qiegħed l-ewwel fil-klassifika dejjem ħajġib iktar rispett. Birkirkara kienu avversarji denji ħafna. Fil-fatt Birkirkara huwa l-iktar tim għax tara klassifika hawnhekk li skorja gows ukoll fil-kampjonat, skorjaw iżjed minna, għalkemm qalgħu gows iżjed minna. U l-logħbiet li t-tliet logħbiet li għamlu magħhom kienu 3 logħbiet l-iktar close li kien hemm mill-logħbiet tagħna kollha. Veru kif qed tgħid inti fil-kampjonat ma rbaħnilhomx u fit-trofi naħseb jiena kien diżappunt kbir għalina li ġejna eliminati. Mill-timijiet l-oħrajn li kwalifikaw għall-Ewropa speċjalment, Balzan naħseb jiena bdew ħażin u mbagħad ran b'saħħitha u jiena sorpriż ukoll sa ċertu punt kif fit-tieni round aħna erbaħnilhom ma ngħidx faċilment imma kienu ġejjin minn ran b'saħħitha ħafna. Il-Gżira bil-kontra kienu qegħdin b'saħħithom tul l-istaġun kollu u għall-bidu ta' frar daħlu fran ħażina ħafna minn għaliet il-fuxi 3 u 4 logħbiet infila u ġew ukoll fil-perikolu li ma jkwalifikawx. Il-bqija naħseb jiena il-fatt li bejn it-tieni u s-sitt post kien hemm 4 punti biss differenza ifisser li kien hemm bilanċ u ġlieda qawwija għal kwalifikazzjoni għall-Ewropa li fil-fatt imbagħad spiċċat anki f'decider. Tawawis, mela, morru fuħra ta' reklami jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ikompli propju wara dawn.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Naħbar għat-telet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien miegħi Antonello Abela għandna lil Viktor Kassar li huwa d-delegat tal-MFA għal Hamrun Spartans u il-Ġampol Eżira l-coach ta' Balzan li magħhom ukoll qegħdin nanalizzaw il-kampjonat Malti u dak kollu li ġara matulu din is-sena. Infakrukom ukoll min jixtieq forsi jistaqsi xi domanda jista' jagħmel dan billi jidħol fil-sezzjoni tal-kommenti illi għandna miftuħa għalih ukoll marbuta ma' dina ix-xandira u Renato Vella xtaq jistaqsi jieħu l-opinjoni tal-panel fuq il-fatt li se jiżdiedu l-barranin hekk kif li jistgħu jilagħbu fl-ewwel 11 u rigward il-ċaqliqa li jmiss tal-kampjonat hekk kif mill-24-25 issa il-Premier se jiġi b'10 timijiet. Ħanisma' tagħhom ma tixtieq ngħid jiena wkoll. Viktor. Le, dina li jiżdiedu l-barranin hija talba li ilha ġejja mill-klabs tal-Premier. Ovvjament is-suq Malti huwa limitat. Hija għażla kontroversjali. Nifhmu li għażla kontroversjali, biss meta xi ħadd jikkritika din id-deċiżjoni jrid jara min-naħa tal-amministraturi tal-klabs. U kulħadd jaqbel kien hemm żmien meta ma konniex naqblu ħafna bejnietna, imma llum il-ġurnata naħsbu li this is the way forward. Il-plejers Maltin b'daqshekk mhumiex qed jiġu restretti għaliex aħna dejjem nemmnu li l-aqwa players Maltin iktar ma tihom kompetizzjoni iktar jistgħu jimpruvjaw. U l-aqwa players Maltin dejjem labu sakemm kienu ma' klabs Maltin meta marru barra minn Malta ikkompetew ma' iżjed barranin. Jiġifieri minu tajjeb m'għandux jibżaqat mit-challenge. Fuq il-numru ta' teams fil-Premier League is-sena d-dieħla minn 14 ħajinżlu għal 12. Wara ħafna snin tilajnu niżlin id-debates kemm għandu jkun in-numru, issa wasalna naħseb fl-aqwa kompromess, hemm qbil assolut bejn il-klabs u l-MFA li dan huwa n-numru ideali. Hemm problemi wkoll ta' liċenzjar għax il-liċenzjar min-naħa tal-UEFA qed isir dejjem iktar strett u dejjem iktar diffiċli biex tiġi konformi mal-liċenzjar. U għaldaqstant aħna naħsbu li dan huwa n-numru ideali.
Il-numru ideali 12, Viktor, jew Dak li naħsbu aħna 12 hija. Fil-fatt hawnhekk Renato qed jgħidilna 10, jiena wkoll jidhirli li 12. Viktor, 12 għandna 24, 25, 12 għanġu. U eżattament. għandhom jibqgħu hekk, il-ftehmu li jibqa' hekk għal tul ta' żmien, mhux se terġa' tinbidel. Hekk huwa ħsieb. 12 naħseb li huwa numru raġonevoli fil-ferma tiegħi. Ġon, Fimni, raġonevoli sakemm it-12 il-tim ikollhom rekwiżiti neċessarji biex ikunu jistgħu jilagħbu ħanejtek fl-Elite Football Malti. Jekk hemm 12 il-tim ġo dan il-pajjiż illi għandu il-riżorsi umani, għandu l-infrastruttura, għandu l-budget biex jikkompeti fl-Elite Football tagħna, allura ngħid iva. Jien għandi d-dubji tiegħi. U għandi dubji serji u naħseb Viktor jitkellem ma' ħafna dirigenti minn clubs diversi u naħseb jaf għax jitkellmu bejniethom bħalma aħna nitkellmu bejnietna l-coaches il-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom biex il-kampjonat jagħmluh sal-aħħar biex niftehmu jew għall-inqas ikunu jistgħu iħarsu il-kampjonat li jmiss ċertu ottimizmu. Però jekk huwa 12, it's okay, fair enough. Jiena fuq il-barranin naqbel perfettament ma' Viktor. Ma setax jispjega aħjar il-kompetizzjoni ħadd m'għandu jiddejjaq minnha, anke aħna il-coaches m'għandniex għalfejn niddejqu minn coaches barranin, ma nistawx nibqgħu fil-comfort zone ma xjiena Malti allura għandi xi jew sej iktar illi għandi nikkompeti fil-kampjonat tiegħi. Jekk inti tajjeb, jekk inti tagħmel xogħolok kif suppost, jekk inti professjonali, m'għandekx ikollok problemi biex issib xogħol. U l-istess għall-players. Il-players m'għandhomx għalfejn jiddejqu minn kompetizzjoni ta' players barranin. L-aħjar elementi Maltin ħajlagħbu. Jekk inti tajjeb ħatilgħab. M'hemmx problema fuq di. Nixtieq żewġ punti żgħar fuq dawn iż-żewġ suġġetti iż-żieda tal-barranin u n-numru tal-klabs. Fuq iż-żieda tal-barranin, barra li ħajżdiedu n-numru ta' barranin imma ħassir sistema li min jilgħab il-Maltin u iktar ma jilagħbhom żgħażagħ iktar jiġi kompensat u din hija ħajġi kreat fond bisħab bejn il-klabs u l-MFA u minn dan il-fond jinġibdu flus għal dawk li jilagħbu players Maltin u jieħdu anki iktar flus jekk ikunu żgħażagħ. Fuq il-numru ta' klabs ta' timijiet fil-Premier, l-għażla kienet bej 10 u 12. Għax dawk huma l-iktar biex ngħidlek li kien hemm debate fuqhom. Issa, jekk inti tagħmel iżomma xar timijiet, qed tgħid inti li bejn 4 li jridu jsifru u 2 li jridu jaqgħu u wieħed li hemm playoff, ma tantx ħallejt spazju inti tim li klabb li jistgħmel programm daqsxejn fit-tul. Għax dejjem irid jiġġieled jew għall-Ewropa jew nkella biex ma jaqax. Allura il-bilanċ inħossu aħna kien li biex tagħti ċans tim li għadu tila mill-Challenge League li jista' jagħmel pjan daqsxejn fit-tul, allura il-bilanċ kellu jkun ta' 12. Dawk huma r-raġunijiet maġġuri. Ovvjament debate ħajkun hemm dejjem u nuqqas taqbil ħajkun hemm dejjem. Esattament. Għandna messaġġ minn Brian de Gabriele fejn qed jgħidlek proset Viktor għax xogħol kbir li tagħmel għall-klabb tagħna u jekk tippermettuli wkoll Brian huwa wkoll wieħed mill followers il-kbar ta' din il-paġna naf li bħalissa nixtieq nawguralu wkoll għal perjodu kemm xejn aħjar Brian kuraġġ anke aħna tal-Kamra Sportiva ninsabu warajk. Niselli ħafna Brian, il-ħabib tagħna. Eżattament li huwa partitarju ta' Hamrun Spartans ukoll fil-kumitat magħkom Viktor u partitarju kbir ta' Juventus ukoll. Qed titkellmu fuq il-livell barranin u mhux barranin. Sodisfatt il-livell tal-hom li rajtu dis-sena fil-kampjonat?
mill-livell tal-logħob. Iva, jiena naħseb li Ġan semma anki il-coaches, u l-coaches barranin u coaches Maltin. Jien naħseb li ollew ħafna l-livell tagħhom il-coaches Maltin. Kemm il-preparazzjoni li qed issir mill-courses tal-MFA il-livell dejjem qed jora. U dan qed ngħidu mhux biss għalli attendu coaches Maltin, imma anki coaches barranin jiġu attendu l-courses ta' Malta. U naħseb hemmhekk coaching education l-MFA għamlet progress kbir. U l-impenn u s-serjetà li għandhom il-coaches Maltin naħseb li olla ħafna il-livell. Ovvjament, hija il-kompetizzjoni wkoll li jkollok coaches barranin u inti qed tħabbata ħadd wara ħadd ma' coaches differenti. Ġieli ma' coach li qatt ma kont fimt is-sistema tiegħu jew qatt ma kont rajt is-sistema tiegħu. Din għandha timpruvjak anki lilek. Ġifieri jiena naħseb le bħala coaching u livell tal-logħob naħseb hemmhekk sar improvement qawwi ħafna. Jien dejjem ngħid li fuq il-livell tal-logħob li kienna din is-sena, u mhux qed nitkellem Balzan biss, qed nitkellem in ġenerali, il-kampjonat in ġenerali. Naħseb hemm barra kull nhar ta' tnejn jew wara kull ġurnata tal-kampjonat, naħseb għandna bżonn nkunu iktar pożittivi lejn il-kampjonat tagħna. Il-kampjonat tagħna mhuwiex daqshekk ħażin. Il-livell li rajt jien għall-inqas fil-kampjonat kien hemm logħob interessanti, kien hemm logħob miftuħ, kien hemm logħob ċertu livell, hemm numru ta' barranin illi iktar ma jmur l-għażla tkun iktar tajba u ħanejtek iktar breqqa. Ħaġa li semma Viktor u tagħmel differenza li jiġu coaches barranin u inti ħanejtek every Saturday u Sunday mhux qed tilab kontra l-istess coach li ilek ta' 10 snin fil-kampjonat tiegħek li inti tafu blamment tagħmel ilek iktar diffiċli. Il-preparazzjoni ta' dawn il-coaches u ta' kulinkwa klabb naħseb illum qed tidħol f'tant dettall illi l-avversarju tiegħek qed isir jafek iktar malajr. U inti awtomatikament biex terbaħ il-logħba tidħol iktar dettall. Jiġifieri jekk inti qabel kont tidħol f'sens tattiku ġeneriku, illum tidħol f'iktar dettall biex issib ħanejtek il-weakness tal-avversarju tiegħek u tipprova terbaħ il-logħba. Bħal ma qed jagħmel lilek. Jiġifieri jiena nemmen il-livell tal-logħba ola jekk qatt baqa' x'nirranġaw u nimpruvjaw ngħidlek qatt baqa', però żgur il-livell tal-logħba tagħna kienet iktar milli aċċettabbli u kien hemm logħob fejn manka rajnew fuq television jiena kont preżenti fil-dugout. Għalina kienu taqtih ta' qalb, però għall-ispettaturi jew min kien preżenti il-ground jgħidu li kemm kienet sabiħa l-logħba, kemm kienet open, kemm kien hemm azzjonijiet. So, mela le kien livell aċċettabbli ħafna. Mela, żewġ aġġornamenti, Darts Van Gerwen jidħol għall-finali tal-Premier League wara li jirbaħ 10-8 kontra Michael Smith. Ftit oħra tibda l-finali bejn Gerwin Price u Michael Van Gerwen fil-waqt li Manchester United jirdupjaw l-iskor kontra Chelsea għal 2-0, Anthony Martial jiskurja l-gowl għal Devils. Biex nagħlqu naqra l-programm tal-lejla wkoll Viktor u Jean Paul ħamru Spartans UEFA Champions League, Balzan UEFA Europa Conference League kif qed jipproċedu l-preparamenti għal kompetizzjoni Ewropea li se tkunu qed tilagħbu fiha fis-sajf li ġej. Nibda jiena tibda inti Ġan. Go ahead. Abba żmien hu mhux ovvja. Anke naħseb huwa ġeneralija ta' kampjonat. Le, jiena semmejt qabel li aħna peress li dis-sena konna favori tal-kampjonat kien hemm pressjoni fuqna u li kien hemm expectations qawwi. Wara is-sajf li għadda
l-expectations ukoll għal parteċipazzjoni fl-Ewropa huma kbar. U barra li poġġew ħaddieħor il-pressure fuqna, poġġa l-pressure fuqna stess il-President tagħna għax poġġa bħala tir li għall-ewwel darba klabb Malti jasal għal gruppi ta' kompetizzjoni Ewropea. Wara kollox, aħna s-sena oħra wasalna sal-playoff, jiġifieri huwa ġust li il-President ipoġġi target naqra iktar għoli, huwa ġust ukoll li għall-investiment li qed imur fil-klabb, fit-tim tal-Hamru Spartans, allura it-tiri għandhom ikunu qawwijin b'saħħithom. Għandna daqsxejn ta' vantaġġ dis-sena li ħanibdew mill-Champions League u minn hemmhekk nisperaw indumu imma minn hemmhekk imbagħad immorru għall-Conference League. Nisperaw li llum il-ġurnata nafu pratikament il-klabs kollha għax kważi nagħlqu l-kampjonati kollha ma' min nistgħu niġu. Hemm klabs li huma diffiċilissimi, wieħed minnhom huwa il-Galatasaray li il-kampjonat Tork qiegħed seeded għal kontra il-lower clubs tal-Ewropa, l-Astana tal-Kazakistan, jiġifieri hemm klabs li nixtiequ nevitaw, imma ovvjament hemm klabs ukoll li naħsbu li aħna għandna fejn niffaċċjawhom wiċċna minn quddiem u neħdu ċ-chances tagħna magħhom. Minn hemmhekk la darba niġu fil-Conference League imbagħad nieħdu ċ-chances tagħna naħseb ma' klabs li huma ma ngħidx inqas diffiċli imma li naħsbu aħna li nistgħu nikkompetu magħhom. Il-preparamenti għaddejjin. M'hemmx dubju li il-coach flimkien mal amministrazzjoni għaddejjin biex tissaħħaħ l-iskwadra. Ġa saru l-ewwel ħanejtek ingaġġi kemm lokali kif ukoll barranin. U naf li hemm xi ħaġa oħra li għaddejja fil-pipeline, però żgur li l-iskwadra mis-sena mill-kampjonat li għadda tissaħħaħ b'intenzjoni ċari li nippruvaw inżommu għall-inqas dak li wettaqna din is-sena. Ovvjament hemm entużjażmu anke mill-lat strutturali anke fl-akkademja, ġifieri hemm għaddej xogħol kbir li l-President xtaq li jara ħalbalzan tarġa' mat-top teams ta' Malta. Ovvjament hemm ukoll l-entużjażmu tal-Ewropa li aħna ovvjament ħan nikkompetu fil-round preliminari tal-Conference League. Kalla jrid fl-20 ta' Ġunju missier żball nkunu nafu min huma l-avversarji tagħna. U mbagħad 13th and 20th July mikollna l-ewwel logħob. Ovvjament, hopefully ma jkunux l-aħħar żewġ logħbiet imma nisperaw li jkollna kemm jista' jkun run pożittiva, jkunu żewġ logħbiet pożittivi u hopefully naraw it-tieni round fil-ġimgħa ta' wara. Ovvjament nawguraw sew lilkom Ħamrun kif ukoll il-Balzan kif ukoll iż-żewġ timijiet l-oħra bil-kirkara u gżira illi tavvanzaw kemm tistgħu ħalli wkoll forsi xi darba l-ħolma tad-dilettanti tal-futbol Malti li naraw lil pajjiżna jilgħab f'fażi tal-gruppi fit-tazzi Ewropej issir realtà. Grazzi lil Victor Ġan Paul tal-lejla naqattu magħna għal dan il-programm, grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym, nħeġġukom tużaw is-servizzi tagħhom għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna tal-Kamra Sportiva inkomplu nikbru. Nota żgħira qabel ma nibdew naraw il-programmi ta' din il-ġimgħa, ħadna ħafna pjaċir, ħantkellem wkoll fuq nota personali, ħafna pjaċir lillum rajt diversi kummenti u anki diskutejt ukoll magħkom is-segwaċi fuq il-reazzjoni qasira li tfajt wara l-video tal-bieraħ ta' Fiorentina Inter, speċjalment ukoll minn dawk il-partitarji li jżommu ma' timijiet opposti fosthom Juventus u Milan li kellna diskussjoni ċivili fejn ma qbilniex ukoll tkellimna ftit hija ħasra wkoll illi kellna nħassru xi kummenti ovvjament aħna kummenti li naraw li jaqbżu limiti tal-ground jew ikunu relevanti
ma nkunux nistgħu nżommuhom, ovvjament nieħdu pjaċir niddiskutu imma kulħadd irid iżomm ċertu il-limitu u r-rispett ukoll minkejja l-fatt li forsi nżommu ma' timijiet differenti. Il-palinsest tagħna għal ġimgħa d-dieħla huwa kif ġej. Ta' filgħaxija titla l-reazzjoni tal-operazzjoni min naħa ta' Jude Kawki għal-logħba Manchester United Chelsea u mbagħad il-ħadd għandu tista' tgħid ġurnata miegħi il għaliex filgħodu intella r-reazzjoni tal-logħba Inter Atalanta mis-Serje A u mbagħad ftit mumenti wara tmiem il-Grand Prix ta' Monte Carlo tal-Formula 1 nerġa' nidħol billi ngħaddi reazzjoni ta' dak kollu nkunu rajna f'tiġrija fuq noti personali għal iktar tal-laqgħa tal-Formula 1 li nkun qed nistenna minn sena l-oħra min jara tal-laqgħa monotona li hu żgur li Monte Carlo dejjem twietna xi ftit ta' l-azzjoni. Imbagħad it-tnejn fid-disa ikollna xandira rekordjata tar-reazzjonijiet tal-logħba Juventus Milan mingħand Mark Schembri u Clayton iċ-Ċomba Żammit. It-tlieta fl-istess ħin mbagħad jkollna r-reazzjonijiet tal-aħħar ġurnata tal-Premier League min naħa ta' Jude Kawki u kopajt Chris sal-logħbiet Manchester United Fulham u Southampton Liverpool rispettivament. Il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta jirritorna fl-istess ħin fejn iddiskutu il-Premier League 2022-23 illi kif naħseb ħafna minnkom diġà tafu intrabaħ minn Manchester City. Infakrukom ukoll illi għada filgħaxija dan il-programm ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tidħlu hemm għafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu li noħorġu programmi ta' diskussjoni, reazzjonijiet ta' wara l-logħb u iżjed dan huwa l-YouTube channel tagħna il-Kamra Sportiva li qegħdin taraw. Bil-bqija x'nista' ngħidilkom, grazzi tal-lejla inqattu magħna għal dana il-programm sakemm nerġgħu niltaqgħu miegħi il-ħadd u fejn tidħol botta u risposta bħal ġimgħa Antonello Bella jixtieq jgħidilkom grazzi tal-lejla naqattu magħna il-lejl tajjeb u ħsieb. Grazzi, u lejli tajjeb. Grazzi lilkom. Botta u risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.